Appell l-Prim-Ministru biex jaf jitkellem dwar partiġaniżmu kulħadd jaħdem fl-imkien ħalli l-pajjiż jgħaddi minn din is-sitwazzjoni diffiċli li ġejja fuqna. Klim il-Kap tal-Parti Nazzjonalista Adrian Delija t konferenza tal-aħbarijiet fejn ħabbar it ta' task force interna u gruppi ta' esperti li stawjatu rakkomandazzjonijiet. Irdu naħdmu bħala pajjiż fl-imkien biex n-naħdmu minn qabel mhux nirreaġixxu. Illum il-Gvern qal li jrid li l-Oppożizzjoni tipparteċipa. Għed nuħu pjaċir li rridu nikkopera, għax aħna stidinna l-gvern, għadna l-gvern, u għalinna le, aħna xorta, bumilta, għedinaw u l-esti, għajna mill-lum stess. Il-parlament il-lejla, għajna nissospendu, dak li normali tal-kamra, u nibdew mill-lum fieħ, u ndumu bżon, u n-ispiċċaw meta nispiċċaw. biex naraw niddiskutu fl dak li jemżan l pajizna Fil-waqt li tilqa l-mizura tal-luq tal-iskejl wara diversi appelli li saru, posto mill l-lima u l-ġenituri, l-oppozizjoni għettu n numru ta' mizuri sabiex ikompli jitrazzan it tixritta ta' dan il-virus li ju infettiv ħafna. Ejdin delija kompla li kem jistajkun l-anzjani ma joħorġuġ mid-djar taħħom. Minħabba l-limitazzjoniet finanzjarju, l limitazzjonijiet oħrajn, l-anzjani ma jistawx jahznu ikelu medicini u allura jkollom joħorġu ta' spiss. Għal dan il-għanet għassim tal-Medicini għandu jsir mux biss għal dawk li għedin fil-POYC, iżda jiġi estis, possibilment bil-kooperazzjoni tal-Forzi Armati. L-istess għal dak li għandu xjaqsam mal-ikel, b'estensjoni tal-sistema eżistenti ta' Meals on Wheels. il gvernandu għandu b'mot immedjat jindirizza din il-problema billi jorganizza servizz, jek għemżon anka blajnuna tal-armata, li jwassal l-ikel u l-Medicini, mux biss dawk tal-POYC l-anzjani kollha tana Miżura oħra il kemm jista' jkun il-ħaddiema ta' serviz pubbliku jaħdmu mid-djar. Ejdien fakkar kif gvernijiet suċċessivi investew fuq teleworking u remote working u għandu ta' assistenza sabiex il-privat jagħmel l-istess. Il-kap tal parti Nazzjonalista appella wkoll biex t-tneħħa l-inċertezza fuq il-lif tal-kwarantina. Irritu ukoll minnu fih jiddeċiedi fuq il kwarantin leave sabiex inneħħi l-inċertezza, l-inċertezza li taf is-sarraf f'periklu. Il-gvern għandu jerfa, il piss fuqu u, -u, u sabiex il quarantine leaf, jieħdu kull min għandu bżonnu, kemm il-ħaddima fis-settur pubbliku kif ukoll privat. Dan huwa gvern li ftaħar bis-serplas, is-suwa li dan is surplus li wara kollox ġib il-ħidma tan-negozji u l-ħaddiema tagħna jintuża fl-aqwa interess tal-pajjiż meta l żjed hemm u għatenna ġdijt l-oppozizjoni l-esta taħdem u tikkoopera u appella biex ikunem diskussjoni sħiħa bil-parlament jissospendi l-agenda. Ejt jente lija għall li xur se jkunu ta' u l-poplu għandu dritt ikun informat, mux bis mill-lat mediku li jihu priorita, izdaw kol mill-lat finanzjarju.